Ġew identifikati 5 lokalitajiet fejn se jinbnew skejjel ġodda. L-iskejjel mistennija jitlestew fl-4 snin li ġejjin. Se jinbnew 3 iskejjel fil-livell primarju f'San Pawl il-Baħar, Marsa Skala u l-Mosta, Middle School f'Ħalkirkop u skola sekondarja fir-Rabat. Kiteb dwar dan il-Ministru Evarist Bartolo f'artiklu fil-Gazzetta Malta Today, fejn xejjen il-kritika negattiva tal-oppożizzjoni fil-Parlament illi m'hemmx proġetti ta' skejjel ġodda. Il-Ministru Bartolo qal li differenza minn dak li kien jiġri fl-amministrazzjoni preċedenti se tkun li mhux se jsir bil-mentalità li jagħmel ix-xogħol u mbagħad inħallsu wara. Filwaqt li minflok se jkun hemm skola tinbena kull sena u se jkun hemm qatt ta' proġetti għaddejjin fl-istess ħin. Bħalissa għaddejjin ukoll proġetti kbar ta' manutenzjoni fl-iskejjel tal-Gvern li tħallew fi stat ta' telqa jew li minn Settembru li ġej se jsiru skejjel koedukattivi. L-ikbar proġetti jkunu dawk fl-Iskola Sekondarja tal-Bniet fir-Rabat, il-Kulleġġ San George Preka f'Blat tal-Bajda, Ser Luigi Prezzjosi f'Pembroke, il-Kulleġġ Santa Margherita f'Bormla u l-Kulleġġ Aġus de Soldanis f'Għawdex. L-entità li qed tuħsieb il-kostruzzjoni tal-iskejjel ġodda u l-manutenzjoni tal-iskejjel l-oħra hija l-Fondazzjoni għall-Iskejjel Tagħda. Il-Ministru Bartolo fakkar is-sitwazzjoni li din l-entità tħallit fiha mill-gvern preċedenti fejn tħalla dejn ta' madwar 75 miljun euro x'jitħallas għal bini tal-iskejjel ta' dawn l-aħħar 10 snin. Fakkar kif minkejja l-pompa kollha tal-amministrazzjoni preċedenti se tkun amministrazzjoni laburista li ħalset ta' kollox, b'referenza għall-iskejjel li nbnew fil-passat u dawk illi se jinbnew issa.